In-novità xandar nazzjonali il-PBS li minn dan l-istaġun se jwassal il-partiti ta' 360 Malta Premier League minn perspettivi ġodda permezz ta' tibdil tekniku li komplementa l-investiment sostanzjali li sar minn the Malta Premier League u l-PBS. Il-kap ta' taqsima tal-isport tal-PBS Peter Kossaj qal li l-udjenzi kienu jsegwu l-azzjonijiet ewlenin permezz ta' angolu wieħed minnaħa tal-enclosure, fejn ir-reazzjonijiet tal-partitarju dawk li jkunu fil-ground ma kinux viżibbli għall-udjenzi permezz tal-kameras. Għalli b'dan l-investiment li ammont tal-madwar 12,000 euro, il-kameras ser ikollhom pożizzjoni ġdida mill-Millennium Stand, fejn l-udjenzi ser ikunu jistgħu jgawdu l-atmosfera fil-ground fost il-partitarji li jkunu qed isegwu l-azzjoni. Il-kamera ewlenija ser tkun pożizzjonata f'punt quddiem l-istenda ewlenija tal-istadium, fil-waqt li nbena wkoll studju permanenti ġdid fil-Millennium Hall, attrezzat skont l-ogħla standards. Il-PBS investa sostanzjalment millum pereżempju għall-ewwel darba fl-istorja tal-Kampjonat Malti qegħdin niffilmjaw biex nsejħu lek min-naħa opposta b'mod li t-telespettaturi dar jista' jieħu impressjoni aħjar tal-atmosfera fl-istend ewlenija fl-enclosure għall-ewwel darba ġifieri se naraw l-atmosfera vera fl-istudios apparti minn hekk. Zidna u għallejna l-livell ta' produzzjoni billi u għallejna l-ammont, zidna l-ammont ta' kameras. Ir-rappreżentant tal-Malta Premier League Rodney Vassallo qal li dan huwa biss wieħed minn diversi proġetti innovattivi li kienu implementati mill-Malta Premier League bl-intenzjoni li jkun hemm titjib fl-standards u l-esperjenzi tal-partitarji fil-ground u l-udjenzi li jkunu qed isegwu l-azzjoni mid-djar. Futbol Malti mill-aspett domestiku qed nitkellmu fejn għandu x'aqsam ma' kampjonat il-360 Sports Malta Premier jingħata dak l-inċentiv mhux biss inċentiv finanzjarju għax ovvjament għandek ukoll ammont sostanzjali wkoll ta' sponsorships ġodda u affaritek, iżda anke mill-lat ta' viżibilità, mill-lat ta' immaġini biex ovvjament aktar ħajjar spettaturi kemm jista' jkun jersqu lejn l-istadium nazzjonali u stadium żgħar fejn ħajkun qed jintlab il-kampjonat. Waqt żjara fil-ground il-Ministru għat-Trasport l-Infrastruttura għax-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet li kien akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal li wara li fl-1977 id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi kien kruċjali biex inbena ground nazzjonali ta' Taqali. Illum id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi reġa' kien protagonist importanti biex saru iżjed xogħlijiet. Għalli bekk is-segwaċi ser ikunu jistgħu jsegwu l-logħbiet tal-Kampjonat Malti b'mod komplut u kif dejjem talbu u xtaqu.